It-tieni miżura li daħlet hija li mill-2015 il-Gvern daħħal qafas għal pensjoni privata dedikata għall-irtirar. Tgħidli x'inhi d-differenza bejn din u bejn instrument finanzjarju ieħor bħal life insurance, life endowment policy u investimenti oħrajn. Din is-sistema, dan il-qafas huwa dedikat biex inti tġemma għal meta tirtira. Tgħidli kif? Aħna tkellimna l-ewwel li il-prinċipju li l-Gvern jieħu r-rol tal-pater familjas fejn jiġielek, right? Jiena l-missier, jiena naf kollox, naf li inti mitrisa tasal, allura san ġielek, li huwa prinċipju li mhuwiex il-politika li tħadnet mill-partiti kollha biex ngħid hekk, mill-gvernijiet kollha. Il-qafas huwa bbażat fuq inċentiv li jħajrek tinvesti ġo prodott regolat għall-irtirar tiegħek. Il-prodott jew il-qafas aħjar huwa bbażat li sa massimu ta' 2,000 euro fis-sena, jekk tinvestihom ġo prodott regolat għal dal-qafas, kull sena inti tuħu kreditu mit-taxxa, tax credit, ta' 25%. L-opinjoni tagħna dan huwa inċentiv attrajanti ħafna, għax inti qed tibni sena fuq sena fuq sena għal perjodu li tħalt fih u takkumula, apparti li il-fund sa jkollu il-return tal-investiment, kull sena tuħu tax credit ta' 25% fuq dak il-2,000 euro maksimu. Jew ħallast inqas 1,000 fuq 25% ta' 1,000 jew il-kontribuzzjoni tiegħek hija 500 fuq dik li hi. Meta tipparaguna din ma jekk dak l-istess ammont ta' flus iddaħlu ġo savings account jew anka deposit account kif huma il-qafas finanzjarju llum li prattikament għandek minn xejn sa potenzjalment ir-return mingħajr ma tinkludi da, ġifieri laqqas qegħdin ninkludu da, ir-return huwa attrajanti. So is-sistema qiegħda ddiżinjata biex tħajrek, biex tidħol għalih, iktar ma tidħol kmieni iktar il-fond se jikbillek, għax fil-verità meta niġu nitkellmu fuq tipprepara l-irtirar, il-prinċipju huwa sempliċi ħafna, dak li l-Ingliż insejħu compound interest and time. Xi tfisser? Mela inti qed poġġi somma, ejja ngħidu poġġi 1,000 euro, dik is-somma tal-1,000 euro tiġġeneralek l-interess u dak l-interess jikber fuq xulxin. U iżjed ma jgħaddi żmien, iżjed sa jikber il-fond tiegħek. Ġifieri jekk persuna tibda tinvesti f'dan il-qafas ta' 25 sena mal-ewwel ġob li jkollha, kapaċi tibni fond sinifikanti sa żmien li tasal biex tirtira. Issa kif jaħdem il-qafas, inti għandek l-ewwel ħaġa ma tistax tagħmel aċċess għal flus ġol fond
kieku għandek bank account jew għandek life insurance jew life endowment. Il-gvern qed jagħtik il-kreditu mhux b'kapriċċ, qed jagħtik il-kreditu biex iħajrek tippjana għat-tul. U għaldaqstant inti jkollok aċċess għal dak il-fond bejn meta jkollok 60 sena sa 70 sena. Tgħidli għalfejn. Esperjenzi barra minn Malta weraw li jekk tiftħu qabel, ġifieri ta' 50 sena, jkollok aċċess għalih ta' 50 sena, l-probabilità hija li l-flus joħduhom kollha u jonfquhom u nerġgħu nispiċċaw fl-istess ċirklu. Mela huwa l-ewwel miżura biex nipproteġu u nerġa' ngħid u għalhekk għandek it-tax credit hija li torbot mal-ewwel sena ta' meta tista' tirtir inti. Issa, tgħidli hekk għall-aħħar qatt jien immut x'jiġri mill-flus u mill-fondi li ġew akkumulati. Mela jekk għall-aħħar qatt tinqala dak it-tip ta' sitwazzjoni, il-beneficjarji tiegħek jirtu il-fond bil-akkumulazzjoni tal-investiment li sar f'dak il-fond. Kif inhu l-qafas jippermetti wkoll li jekk ġieħ l-argument għandek tinqalalek diżabilità jew xi marda serja, inti tista' tillikwidah dak il-fond għax hemmhekk qiegħda f'sitwazzjoni fejn għandek bżonn ir-riżorsi kollha tiegħek biex inti tikkopja ma' sitwazzjoni li mhix feliċi. Jista' jkun ukoll jiġi perjodu ta' żmien fejn qalaw li ċertu spejjeż li f'dak il-perjodu ta' żmien jiena dak l-€1,000 ma nistax ninvestih. Hemmhekk tista' tissospendi milli tkompli tinvesti u mbagħad meta terġa' tiġi fuq saqajk biex ngħidlek tista' terġa' taqbad u tkompli tinvesti f'dak il-fond. So il-fond huwa flessibbli ħafna u jtik opportunitajiet biex timmaneġjah anke meta sitwazzjoni jistgħu jkunu daqsxejn diffiċli. Li għandu wkoll il-fond li huwa importanti ħafna mela jekk jiena investejt fih, wara ngħidu investejt fih għal 40 sena, meta ġejt biex nagħmel access għalih il-fond, jiena nista' nagħżel kif nagħmel l-access. Għandi opportunità li nista' nieħu sa massimu ta' 30% lump sum u mingħajr taxxa. Però mhux iżjed minn 30%, propju biex nipproteġu il-prinċipju tal-fejn dan il-qafas ġie stabilit biex inti jkollok iżjed dħul biex jagħmel biex jikkomplementa dħul tiegħek meta inti irtirat biex ikollok kemm jista' jkun taqreb id-dħul tiegħek iżjed viċin ta' dak li kont igwadanja meta kont taħdem. So għandek tista' jekk trid teżerċizzja l-option li tieħu 30% li huwa tax free. U mbagħad l-ieħor is-70% minimu għax tista' tiddeċiedi li jiena din l-option ma noħodix. Daka jaħdem fuq dak li jissejjaħ programmed withdrawal, ġifieri dak l-income li ġemmajt is-70% tiegħu jinħadem fuq il-life expectancy, jekk int raġel 79 years, u inti kull sena tniżżel parti. U dik il-parti qiegħda tikkomplementa il-pensjoni, id-dħul tal-pensjoni tiegħek fis-sena. Hekk kif inti tniżżel, b'dal-każ tħallas it-taxxa. Dina l-ewwel prodotti ħarġu fl-2015, kellha bidu bil-mod, però mill-aħħar informazzjoni li għandna l-ikbar provider għandu il-fuq minn 5,500 membri li għażlu li jinvestu f'dal-qafas. Is-sinjali huma pożittivi u aħna naħsbu li rotta ta' min wieħed jikkonsidra dejjem fi ħdan tal-finanzi tiegħu jew tagħha. It-tielet qasam huwa viċin ħafna dis-sistema, però darba hija min-naħa tax-xogħol. Occupational Retirement Pension Fund li hija volontarja. Ġifieri jien nimpjega n-nies u biex inżommhom miegħi, biex intihom parti mill-pakkett biex nagħmlu iżjed attrattiv, eċetera. Nista' ndaħħal dat tip ta' qafas,
li jaħdem simili kif qiegħed nirrepreżenta hawnhekk. Min naħa tal-employer, l-employer għandu ċertu benefiċċji għax il-kontribuzzjoni tiġi kalkulata bħala taxable income, allura għandha tiġi nieqsa mill-profit and loss, u wkoll għandu l-opportunità li għal kull kontribuzzjoni li hu jħallas għal l-impjegati tiegħu jkollu tax credit fuqhom.